Il-Knisja ta' San Franġisk fil-qalba ta' Rabat Għawdex bħalissa tinsab armata għal festa tal-Immakulata Kunċizzjoni. Il-Kunċizzjoni hija l-protettriċi tal-Franġiskani konventwali u għalhekk fil-knejjes kollha tal-ordni madwar id-dinja il-festa tat-8 ta' Diċembru tiġi ċċelebrata bil-kbir. Meqjuma bożza f'din il-Knisja insibu statwa tal-Kunċizzjoni li tnaqxet fl-injam fl-1848 minn wieħed mill-iprem statwari Salvu Bsajla. Din ħadet post oħra li tissemma f'rapport ta' vista pastorali li saret fl-1698 li deskriva fid-dettall kif kienet tiġi ċċelebrata l-festa tal-Kunċizzjoni hawnhekk. Il-gwardjan tal-Franġiskani konventwali fir-Rabat Għawdex, Patri Etienne Gilson, stqarri sodisfazzjoni li fl-aħħar jiem l-istatwa waslet lura fil-Knisja irrestawrata. Kien proġett li kellna bżonn nagħmlu anke dan ir-restawr minħabba diversi sitwazzjonijiet li inħolqu ta' moffa u anke ta' brix u ta' grif li kellha l-istatwa matul is-snin. Aħna nafu li statwa tal-injam għandha bżonn tiġi restawrata u anki għandha bżonn il-manutenzjoni tagħha. Ir-restawratur Pier Buġejja spjega li l-interventi li twettqu fuq l-istatwa kienu jinvolvu restawr xjentifiku u għalhekk ridu jkunu jafu aktar dwar il-manifattura tal-istatwa. Kif inhi minn ġewwa anka biex tgħinna nifhmu anka ċerta xpakkaturi li setgħu li kien fiha u li setgħu jiżviluppaw għalhekk ittieħed radiografija, ħadna X-rays tal-istatwa, tħanna wkoll minn ġewwa biex naraw kif inhi magħmula, ħadna kampjun tal-injam anke biex niddeterminaw it-tip ta' injam, biex jgħinna nifhmu anke l-properties tiegħu kemm jiflaħ l-ilma, u da kollu jgħinek inti biex inti tipprevjeni u anke kif taħdem ikun mod long term ħafna. Ta' bħalissa huma jiem ta' festa l-Kunċizzjoni fir-Rabat Għawdex kompluti bin-novena tridu lejlet u nhar il-festa. It-tnejn filgħaxija l-istatwa devota tal-Kunċizzjoni tinħareġ proċessjonalment fit-toroq tal-Belt Victoria akkumpanjata mill-banda ċittadina La Stella.